Il-ġimgħa filgħaxija waqt l-għeluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li waqt pandemija globali 3 kumpaniji tal-manifattura se jinvestu f'pajjiżna fi żmien li ġej. F'diskors ta' viżjoni fejn irid jieħu l-pajjiż fis-snin li ġejjin u b'sensiela ta' proposti, Dr. Abela semma kif is-settur tax-xogħol f'pajjiżna se jibqa' wieħed b'saħħtu. U llum nista' inħabbrilkom hawn illejla li għandna 3 kumpaniji kbar tal-manifattura li informawna fl-aħħar ġimgħat b'investiment multimiljonarju għaż-żmien li ġej. Dan l-investiment li iżommilna is-suq tax-xogħol b'saħħtu. Il-Prim Ministru qal kif pajjiżna għandu l-inqas livell ta' qatt li qatt kellu fl-istorja tiegħu. Semma d-deċiżjonijiet taqlin tal-Gvern li salvaw eluf ta' impjiegi u l-għajxin tal-familji u n-negozji. U ftit qabel ġejt hawnhekk aħbar sabiħ oħra, ġejt informat li l-ġimgħa li għaddiet mill-istatistika li ġbarna kellna anqas minn 1,600 persuna fuq ir-reġistru tal-qatt. Anqas minn 1,600 persuna fuq ir-reġistru tal-qatt. Lanqas li qatt kellna fl-istorja. Lanqas qabel il-pandemija ma qatt konna taħt l-1,600 persuna jirreġistraw. U dan fil-waqt infakkarkom li f'pajjiżi oħra il-qatt kompla jerfa' rasu. Dawk ir-realtajiet. U għalhekk li spiċċa żmien li nikkuntentaw bil-medja. Illum nikkuntentaw biss kull meta nilħqu l-quċċata. Il-Prim Ministru tkellem kif beda proċess ta' ippjanar għal budget tas-sena d-dieħla li jitressaq fil-Parlament fix-xhur li ġejjin. F'indirizz f'Manuel Island bl-isfond sabiħ tal-kapitali, il-Prim Ministru għamel weda oħra mal-poplu. Min issa nista' nassikurakom li mhux se nżidu taxxi. Fl-istess ħin imma li nifhmu li t-taxxi dovuti iridu jinġabru kollha biex dal-pajjiż ikun jista' jibqa' mixi l quddiem. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern immexxi minnu kellu jieħu bosta deċiżjonijiet waqt pandemija u mhux dejjem kien perfett, iżda fil-mumenti li għoddu il-poplu sab gvern ta' spalla. Saħaq li l-Gvern baqa' sejjer tajjeb f'din il-pandemija għax ħadem b'tim maqut u ġibet l-istess ħabel. Flimkien ma' tim inkredibbli ta' nies ma' Chris Fern u l-kollegi kollha fil-kabinett, fil-grupp parlamentari tagħna, imxejna triq bil-għaqal. Kellna. U għandna sfidi. Ħadna deċiżjonijiet li kultant kienu maġlin. Kultant konna kawti żejjed. Imma meta nħarsu lura, kulħadd jaf li fil-mumenti that mattered most ħadna id-deċiżjonijiet il-kbar li kellna nieħdu. Hekk ħadna ħsieb il-ħajja, ħadna ħsieb is-saħħa u ħadna ħsieb il-kwalità tal-ħajja tal-Awċin u tal-Maltin. Il-mexxej Laburista għalaq l-indirizz b'saħħtu tiegħu billi saħaq li dan il-Gvern se jkompli jaħdem għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. L-għażla lil min se tafda il-pajjiż f'dan iż-żmien kruċjali qatt ma kienet iżjed ċara. U għalhekk li hemm bżonn l-esperjenza fit-tmexxija. Ta' min jibqa' kalm u determinat quddiem l-isfidi li niffaċċjaw. Għalhekk hemm bżonn ta' enerġija u onestà biex dan il-pajjiż dejjem immexxuh il quddiem biex flimkien nibqgħu nibnu pajjiż aħjar għall-lum u għal-għada. Nirringrazzjakom.